Mexjin ġmielhom il-preparamenti fuq il-Valletta Baroque Festival imħejji mit-Teatru Manuel. Dan minkejja l-pandemija ħonqod mhux biss il-ħajja tagħna ta' kuljum, iżda anke elementi u attivitajiet kulturali li pajjiżna tant huwa sinonimu għalihom. Stabbilit fl-2013, dan il-festival li jinkorpora elementi tal-Barokk Malti huwa wieħed mill-aktar appuntamenti annwali popolari f'pajjiżna. Dwar il-programm tal-edizzjoni ta' din is-sena, One News tkellem mal-kap eżekuttiv tat-Teatru Manuel Massimo Zammit. Bis-saħħa u d-dedikazzjoni tal-ħaddiema u ħankunu qed intellaw mini festival. Ħajkonna 13 il-kunċert li ħajjiġu imtellajn ġewwa Teatru Manuel u ħajkonna l-aħħar kunċert li ħajkun qed jiġi mtella Għawdex. Normalment ikollna madwar il-fuq minn 30 kunċert li jkunu mtellajn madwar Malta u Għawdex kollha. Zammit elenka wkoll diversi attivitajiet li ser ikun qed jinkludi l-programm ta' din is-sena. Wieħed minnhom ħajkun in partikolari tal-Orkestra ta' Malta, kif ukoll għandna kunċert li ħajtella bej Vibe u Kor Malta li Vibe hija u tista' tgħid fera mit-Teatru Manuel u li tispecifika fuq il-Barokk. Il-kap eżekuttiv tat Teatru Manuel spjega wkoll kif il-pubbliku jista' jsegwi dan il-festival. Il-pubbliku ħajkun qed jista' jsegwi dan il-Barokk Festival kemm jekk jiġi hawnhekk kif ukoll it-teatru u l-festival u ħajkunu qed jitellaw partijiet minn dan il-kunċert, minn dan il-festival online.